Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Petrus apostolus et Paulus Colosensium exhibit solus eorum, et in filibus
il-ħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq l-iljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż San Pietru u qallu: inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħin jient Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-imfietaħ tas-saltna tas-smawwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawwiet. Din hija l-kelma tal-mulej.
Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni. Dawn il-kliem mit-tieni ittra ta' San Pawl missierna lil Timotju huma kliem li jsibu l-eku tagħhom fil-liturġija tal-kelma tal-jum Quddies ta' din is-Solennità. Fir-responsorju aħna u nimmeditaw fuq l-ewwel qari kantajna dawk li jibżgħu mill-mulej l-anġlu tiegħu jeħlishom. U s-salm jirrepeti din il-persważjoni antika fil-fidi tal-poplu ta' Alla. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Pietru wara l-inħeles mill-ħabs ta' Erodi jistqar issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni. Din hija l-esperjenza profonda taż-żewġ apostli li qegħdin niċċelebraw flimkien illum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni. Hija esperjenza tal-bżonn radikali tagħhom tal-għajnuna ta' Alla. Kemm biex jistqarru il-fidi f'Ġesu u kif ukoll biex ikunu jistgħu jixhdu għaliha sal-aħħar. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni. Hija l-esperjenza ta' min jaf xiġifieri li l-mulej iħenna lih. L-esperjenza ta' min meta jisma' il-Magnificat ta' Ġesu jgħid din l-esperjenza tiegħi. Għax il-Madonna tajt ftakar fil-ħniena tiegħu. Ftakar fil-ħniena tiegħu. San Pietru għamel l-esperjenza tal-ħniena ta' Ġesu diversi drabi f'ħajtu. Imma l-mument li żjed kommoventi huwa meta wara tradiment jiltaqa' wiċċ imwiċċ mal-ħarsa ta' Ġesu. U l-ħarsa ta' Ġesu ħarsa ta' ħniena, ħarsa ta' mħabba, iġġalu realizza kemm hu kbir u kemm kien kbir it-tradiment tiegħu. Il-ħarsa ta' Ġesu li tibqa' tfittex fil-qalb ta' Pietru dik l-imħabba profonda. Xmun bin ġona, tħobbni int? U jistqar il-verità li Ġesu għal-Messija bin għal-ħaj, Ġesu stess jgħinu jirrealizza l-istqarrija tiegħu hija frott għajnuna speċjali tal-mulej. Ħini int xmun bin ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. Pietru jifhem li għalkemm huwa magħżul bħala l-blata li fuqu il-mulej jibni il-Knisja tiegħu, mhijiex din il-ħaġa u dan il-privileġġ frott tal-bravura tal-Apostlu, imma frott l-għajnuna misterjuża tal-missier għani fil-ħniena.
U jekk inħarsu lej Pawlu l-annej tal-mulej għani fil-ħnina, nifmu li wkoll irid jammetti li min persekutur sar difensur tal-mulej Ġesu għaliex il-mulej ħares leħ u ħenna liħ. Il-mulej għalih huwa mħallef ġust għax huwa mħallef ħanin. Huwa mħallef li se jagħtih il-kuruna tal-ġustizzja li jaffrott il-ħnina. Kemm hemm għal u erf fis-suċċessur ta' San Pietru fil-Papa Franġisku meta jallimna noqogħdu attenti f'ħajjitna minn neo-pelaġjanizmu, dik l-erezija li ġalna naħsbu li l-qudusija tagħna hija frott tal-bravura tagħna. Il-qudusija tagħna jgħid u jgħallem il-Papa Franġisku hija l-laqa ta' djufija tagħna mal-ħnina u l-grazzja ta' Alla. Meta aħna niftħu qalbna mimlija miżerja, meta aħna imbaxxu rasna, kolna dnubiet u midinbin qudiem il-ħnina ta' Alla qegħdin nagħmlu pass ċkejken ieħor lejn il-qdusija li għaliha isejjaħilna il-mulej. Pietru huwa l-blata imma l-bibien tal-infern jippruvaw jelbuha din il-blata. Ġesu ma jwedux ħajja u apostolat mingħajr tfixkil. Jgħidlu biss ma jelbuhiex. U aħna nħarsu lejn l-istorja tal-Knisja u nikkontemplaw it-taħbit li jkollna ta' kuljum kontra l-ispirti tal-ħażen u l-inganni tax-xitan, nirrealizzaw mhux biss id-djufija tagħna imma l-verità tal-kelma ta' Ġesu. Ix-xitan jipprova jelibna, imma l-Knisja tal-mulej ix-xitan ma jelibiex. U din mhijiex se tkun il-bravura tagħna li twassalna għal din ir-rebħa, imma wkoll il-ħniena u l-grazzja tal-mulej. Il-persekuzzjoni ta' Neruni femet li toqtol lil dawn iż-żewġ kolonni, li tumiljom, li teqridhom. Imma kif inkantaw fl-innu ta' din il-festa solenni, il-glorja ta' Ruma mhumiex ir-rovini ta' imperu li spiċċa, imma iċ-ċarċir tad-demm ta' dawn il-qaddejja fidili tal-mulej. Aħna llum ninaqdu mal-Knisja ta' Ruma, glorjuża biċ-ċarċir tad-demm ta' San Pietru u ta' San Pawl, u nitolbu li nkunu verament insara kattoliċi. Bħarsa universali, bis-sejħa universali għal-qdusija tħeġġeġ fil-qalb tagħna. Waqt li nitolbu l-interċessjoni ta' Pietru biex aħna nkunu dejjem fidili lejn il-Papa, is-suċċessur tiegħu. U nħarsu lejn l-Apostlu missierna fil-fidi l-Apostlu Pawlu u nitolbuh li aħna nkunu dejjem denli tal-dan ta' din il-paternità u li d-denji ta' missier hekk kbir. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Toħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier aħna niċċelebraw il-festa solenni bġieħ San Pietru u San Pawl. Nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li jaf aktar minna x'inhu taġid għalina. Ismana nitolbuk mulej. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twetta jibda fik u fik jintem u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jożżu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha bil-fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom. Nitolbu. Kun ma' daw kollha li jwasslu l-kelma tiegħek lit-tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli. Nitolbu. Ejn lil dawk li m'għadhomx jipprattikaw il-fidi tagħhom biex iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbu Missier fidil il-qadawn it-talbiet tagħna u għat-talb ta' San Pietru San Pawl għajna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna nittamaw li qed ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-mistier li jista' kollox. Għamel mulej li talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollha ngħinuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħaj lill-mulej Alla tagħna sewwa xira tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għax inti jogħġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi. Pawlu l-mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, liħor xerret il-erf tiegħu fost il-ġnus. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha jinfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli,
l-Isqof Karlo li qed jikkonċelebra miegħi u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Stakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi ir-rabta tagħhom miegħek, għal-jom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin ma' Knisja kollha faqda waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima it-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija u Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn Quddiesa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn Quddiesa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu Quddies tiegħek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tal-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, Quddiesa bla teba, il-ħobs Quddies tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom palma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju Quddies vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu Quddies tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar
u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Fakar ukoll mulej li fil-qaddejja tiegħek itelqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u għedi jistrieħu fir-raqda tas-slima. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna u koll midinbin għaddeja tijek li nittamaw bil-kotra fil-ħnina tijek, għatina sem fi xirka tal-qaddisin apostli u martri tijek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tijek kolla. Daħħalna fil-wirt maħħom mux għal-merti tana iżda l-ħnina u l-maħfra tijek. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġi u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kull jum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżel isna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament. Nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja, hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek, u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna, maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-talim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox li waqqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u bjabnikom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ħabbrika ta' missierna San Pawl, jallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirbħu aħwa oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infitaħ u San Pawl bil-qawwa tal-kelma iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema fejn soqilhom jitlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu.